Fi knisja mżejna l-festa xorta kienet tinħass id-dieqa għat-telfa ta' wieħed minn ulieda. Fil-knisja ta' San Pawl il-Belt sar il-funeral tal-attur komiku veteran George Mikallef. Fi kliem fader Victor Paul Farrugia, George għex għal ħaddieħor. Ma setax jonqos li jsemmi l-kwaltajiet ta' George Mikallef li bid-don li taħ il-ħalliq kien kapaċi jnissel d-bissima. Krosfulli wieħed mill-akbar preġi ta' George kien dak li jferraħ lill-oħrajn u jara fihom it-talent. Fi knisja mballata bin-nies, Fader Farrugia li huwa wkoll id-direttur spiritwali tas-Soċjetà Filarmonika Nazzjonali La Valette, għaqda li tant ħadem fiha George Mikallef, qal li l-attur kien Paulin ta' vera. Żgur nibqa' niftakar kif se jiftakru wkoll ħafna minnkom, kif kull nhar l-għaxra ta' frar minn kmieni fil-għodu kien ikun bil-qiegħda hemmhekk fl-ewwel sedja tal-qos. Biex min hemm b'attenzjoni jieħu sehem fil-pontifikal tal-festa. Fil-knisja spikkat il-preżenza ta' bosta atturi li ħadmu mill-qrib ma' George Mikallef, Hut huma Beltin li trabbew miegħu. Għandna ħafna memorji sbieħ, meta konna żgħar, għamilna l-praġett, l-iskola, qed tifhem fuq il-park, wara l-park, kollu kien. Għallimna ħafna lili, għalkemm jiena ikbar minnu, però fuq il-park u fuq l-acting tiegħu, George, għallimna ħafna. Bis-saħħa tiegħu ngħid li kelli li nitla fuq il-palk tal-Manwel l-ewwel darba. Hemmhekk s'intendi l-attur uħossu daqxej waħda kif ngħidu aħna il-Palk Nazzjonali, il-Teatru Nazzjonali ta' Malta, ħassni ħabber pjaċir. Fuq kollox spikka sentiment ta' rispett lejn George li għalkemm ħallina ta' 76 sena il-memorja tiegħu tibqa'. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.